Intemmet minna sviluppi ġodda laqa li l-General Workers Union mat-mexxija tal-esti Microelectronics. Il-laqa saret wara l-Union kienet ħabret li l-maġġoranza tal-ħaddima fil-fabrika membri fiħdana ma qablux li jaċċettaw il ta' miżuri ta' austerita li tħabbar fil-ġimat li jaddew. Il-ħaddima kienu għet jiltaqaw ma l-Union flaqat fejn kienu għet jiġu marfa xinuma il-miżuri u jekkumix l lesti li jaċċettawom jew le. Il-General Workers Union kienet ħabbret li l-maġġoranza tal-ħaddiema ma kienu xed jaqblu ma dawn il-miżuri li fost l-oħrajn kienu jinkludu li friżar tal-pagi għal sentejn u tnaqqis ieħor mill-allowances. War li resqet id-deċiżjoni tal-ħaddiema u għamifu mill union qed tistenna li l-estima Microelectronics tirrevedi jew taġġusta il-pakket kif imressa oriġinarjament il general Workers Union għed kum prudenti ħafna f'dan il-moment minħabba li għal-kem l-estif il jiem li għaddew ħabret investiment sostanzjali ġdid, min minnaħat għat tmexxija tal-kumpanija jistaw jinfluenzaw l-impjik ta' 1400 ħaddim. Matul il-laqat politiċi fit-mim il-ġemma li għaddit, il-Prim-ministru Lorenz Gonzi kien appella l-Union biex ma ti preġudikax il-situazzjoni u li l-gvern u kol jinsaf diskussjonijiet kontinwi ma l